Dan il-program huwa mwassal lilkom minn Revlon. Smajt li f'Malta tiżdied ir-rata ta' tfal li jbatu fid-diabete. Għalija d-diabete hija aktar marda tal-kbar milli ta' tfal. Id-diabete fit-tfal mhijiex daqshekk komuni, però teżisti varjazzjoni bejn pajjiżi differenti. Pereżempju fil-Finlandja li huwa l-iktar post fejn sibu diabete ta' tip wieħed fit-tfal, naraw bejn 50 u 60 tifel u tifla każ. Għal-kull 100,000 tifel jew tifla. Malta, bħal ħafna mill-bqiet tal-Ewropa, naraw bejn 15 u 16 għal-kull 100,000 tifel jew tifla. F'pajjiżi tal-Amerika t'isfel, bħal Venezuela pereżempju, jaraw inqas minn wieħed għal-kull 100,000 tifel jew tifla. Jiġifieri teżisti din il-varjazzjoni. Ma nafux esattament għalfejn, imma jista' jkun pereżempju tip ta' ħajja illi għandhom, li kelli jiklu u koll ġenetika. Insibu żewġ tipi ta' diabete, dik tip 1 u dik tip 2. Id-differenza bejniethom hi marbuta mal-mod kif il-ġisem iħaddem jew inkella jirreżisti l-insulina. Ejja naraw xi tfisser id-diabete tip 1. Fil-kondizzjoni tad-diabete, li kunet jiġri hu il-livell taż-żokkor fid-demm ikun għoli iktar milli jmissu. Għandna glandola fil-ġisem tagħna li tipproduċi l-insulina, din jisimha il-frixa. Issa fit-tip 1 tad-diabete, il-frixa ma tkunx qed taħdem u l-insulina ma tkunx prodotta kważi xejn. Dina ġeneralment mhux tintiret bil-fors, però li kunet jiġri u li kun hemm xi trigger ħadd ma jaf eżattament x'inhu, jista' jkun virus, jista' tkun xi ħaġa ġenetika u għal xi mod jew ieħor il-frixa ma tibqax taħdem. Jekk id-diabete tip 1 ma tkunx ikkontrollata, din tista' twassal għal komplikazzjonijiet f'organi u sistemi differenti tal-ġisem. Jekk qegħdin ngħidu li il-diabete tip 1 hija kkawżata mill-fatt li l-frixa ma tkunx għadha qed tipproduċi l-insulina, ovvjament it-trattament ħajkun li tingħata l-insulina. Din ġeneralment fit-tip 1 qed tkun trid tingħata b'forma ta' injezzjoni. Jiġifieri meta tifel jew tifla jew adult jiġu b'dijanniżi ta' il-problema, ħajkun hemm tim u ovvjament anki Malta l-istess ħaġa, fejn il-pazjent jiġi mallem jew jekk ikunu tfal żgħar, il-ġenituri jiġu malma kif jagħtu l-insulina, jitgħallmu wkoll x'tip ta' ikel jistgħu jagħtu f'ċertu ħinijiet biex il-livell ta' soħkor fid-demm ma jgħolix esaġerat. U ovvjament jiġu malma wkoll kif jgħixu ħajja, ovvjament dil-kondizzjoni, u jgħixu ħajja fejn jkunu jistgħu jilħu dak l-ekwilibrju bej l-eżerċizzju u l-ikel u l-kura li jagħtu fejn tidħol l-insulina. Għal-ġenituri mhux faċli li jaċċettaw li t-tfal tagħhom għandhom din il-kundizzjoni. Importanti li l-ġenituri jimxu pass pass mal-pariri tat-tabib u jgħalmu li l-uliedhom jgħixu b'din il-kundizzjoni. Naħseb l-iktar ħaġa importanti u l-ġenituri jaċċettaw din id-dijanjosi. Once li jiġri hekk, importanti li mbagħad ikunu jistgħu jagħmlu training li jiġi provdut lilhom ġeneralment minn tim speċjalizzat ta' infermiera u anki tobba fejn jispjegawhom xi jridu jieklu, meta jridu jiekluh, il-livell ta' eżerċizzju li jridu jagħmlu u finalment ovvjament kif jagħtu it-trattament
tal-insulina. Hemm ħafna tipi ta' insulina differenti, ftit jaħdmu malaj ħafna u oħrajn jaħdmu iktar bil-mod. Hemm tfal li għandhom bżonn it-tnejn li huma, hemm tfal li jistgħu jieħdu ċertu tip li jkun imħallas. Però ħafna drabi importanti l-edukazzjoni u illi naċċettaw issa li t-tfal tagħhom għandhom din id-dijanjosi. Ħafna drabi t-tfal jidra ħafna iktar malaj mill-li naħsbu. Hija xi ħaġa li sfortunatament jridu jgħixu ħajjithom kollha, però illum hawn lajnuna u jekk jimxu mal-pajjiż tat-tobb u l-infermerija tagħhom ħafna drabi jkunu jistgħu jgħixu ħajja normali. Tikka aktar dwar saħtek. L-eżerċizzju u l-attività sportiva huma s-sigriet għall-ħajja aħjar u saħansitra għall-ħajja aktar fit-tul. Però studju li sar dan l-aħħar jgħid li l-aktar tliet attivitajiet sportivi li jgħinu lill-persuna ttejjeb is-saħħa tagħha huma l-għawm, it-tennis u ċ-ċikliżmu. Dawk li mexxew dan l-istħarriġ spjegaw li fil-medja dawn it-tliet attivitajiet sportivi joffru ħafna benefiċċji lis-saħħa fiżika tal-persuna. Saħansitra aktar mill-ġiri u mill-lob tal-futbol. Dan l-istudju li sar fl-Ingilterra wera li ħafna żgħażagħ meta joqorbu l-25 sena iwaqfu l-attività fiżika f'tim u minflok jitħajru għall-attività individwali. L-istudju juru wkoll li minkejja l-bosta appelli xorta waħda huma biss 40% tal-popolazzjoni Ingliża li jagħmlu 30 minuta ta' eżerċizzju fiżiku kuljum. Tikka aktar dwar saħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.